Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iddikjara li ma jaqbilx mal-viċi kap tiegħu Robert Arrigo dwar in-nies li għażel li jiddawwar bihom fil-Partit Nazzjonalista u li fi kliem Arrigo qed jagħmlu ħsara lill-Partit Nazzjonalista. F'konverzazzjoni fuq il-medja soċjali ma' Partitarju Nazzjonalista, Robert Arrigo esprima l-frustrazzjoni tiegħu dwar 3 esponenti ewlenin li ddawwar bihom il-kap Nazzjonalista fosthom Kristi De Bono, Jean-Pierre De Bono u Herman Schiavone. Mistoqsi minn One News dwar id-dikjarazzjoni ta' Arrigo, il-kap nazzjonalista qal li ma jaqbilx miegħu. Ma dik il-parti li kwotajt li inti ma naqbilx, le, ma naħsibx li l-problema tiegħi nista' madwari. Saħansitra għal kuntrarju ta' dak li ddikjara l-viċi kap nazzjonalista, il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li n-nies ta' madwaru jgħinuh u jappoġġjawh. Jiena nista' madwari jgħinuni, jappoġġjawni u jaħdmu qatih minn filgħodu sa filgħaxija. Inkluż Robert Arrigo, għax huwa wkoll xi ħadd ta' madwari. Mistoqsi minn One News dwar id-dikjarazzjoni tiegħu li jinsab frustrat bin-nies li ddawwar bihom il-kap nazzjonalista, Robert Arrigo stqar li l-Partit Nazzjonalista ħajirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Rid ningrazzja il-fake profile li tani okkażjoni u ħatta għal marketing bomba li l-ġurnalisti kollha intom għamiltu marketing kbir għal Partit Nazzjonalista. Il-fake profile. Bekk aħna fiduċjużi li ħanirfu l-elezzjoni. Mistoqsija dwar l-akkuża li għamel kontrija l-viċi kap Robert Arrigo dwar il-ħsara li qed tagħmel lill-Partit Nazzjonalista, id-deputata nazzjonalista Kristi De Bono għażlet li żżomm kollox għaliha. Jina preferi ma nikkummentax. Id-deputat Herman Schiavone li bħal De Bono ħadem qatih biex Delija jieħu tmun tal-partit qal li l-kummenti tal-viċi kap nazzjonalista ma jaħodhomx b'serjetà. Noħda lajt li jiena. Sa dan it-tant, għatta deputati nazzjonalisti ħarbu milli jwieġbu dwar id-dikjarazzjoni tal-viċi kap nazzjonalista, b'mod partikolari dawk qrib l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil.